L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat ir-rating A- ta' Malta bi prospetti pożittivi. Fir-rapport li hu magħruf li din l-Aġenzija bħal oħrajn tagħmlu bir-reqqa u mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd, intqal li pajjiżna tesperjenza tkabbir ekonomiku frott il-politika imħaddna mill-Gvern. Fil-fatt l-esperti ta' Standard & Poor's sostnew li r-rata ta' tkabbir ekonomiku fis-snin li ġejjin se tlaħħaq medja ta' 4.3%. Saħqu li l-prodott domestiku gross ta' Malta se jisboq dak ta' pajjiżi oħra li nsabu fl-istess stadji ta' żvilupp ta' pajjiżna. Bi kliem ċar daqs il-kristall qalu li dan is-suċċess ekonomiku huwa dovut għax hemm gvern politika li inċentiva l-investiment. Fil-waqt li l-Aġenzija Amerikana tgħid li tinsab konfidenti li l-aġenda tal-Gvern se tibqa' riformista, fir-rapport jingħad li l-Gvern ikkonsolida l-finanzi tiegħu u naqqas id-dejn baqa' li ma bħalu. Fil-fatt l-esperti ta' Standard & Poor's ibassru li sa 3 snin oħra l-piż tad-dejn nazzjonali se jonqos għal 30% tal-ġid nazzjonali. Dan ifisser li jinżel bin-nofs ta' dak li l-pajjiż kellu fl-2014 meta kien għadu kemm inbidel gvern ġdid. L-Aġenzija ta' Kreditu Indipendenti spjegat li l-qagħda fil-finanzi pubbliċi ta' Malta se tkompli tkun tajba b'surplus ta' 1% tal-ġid nazzjonali bħala medja fis-snin li ġejjin. Dan fil-waqt li l-istess aġenzija innotat lill pjanijiet tal-Gvern li jżid l-ispiża soċjali speċjalment fiż-żidiet lil pensjonanti u l-investiment li tisir fl-infrastruttura. Standard & Poor's innotat ukoll il-ħidma tal-Gvern f'riformi strutturali fosthom fis-settur tal-enerġija u żieda impressjonanti fir-rata ta' partiċipazzjoni tan-nisa fil-qasam tax-xogħol. B'reazzjoni għal dan ir-rapport il-Gvern irrimarka li jibqa' jaħdem biex pajjiżna jkompli jgawdi minn fiduċja akbar fil-kamp internazzjonali li se sarraf fiktar investiment u titjib fit-dħul tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tenna l-impenn li jsostni s-suċċess finanzjarju u fl-istess waqt isaħħaħ l-istandards regolatorji u supervizjorji tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.